Spiċċa s-sajf u waslet issa ir-rutina tax-xitwa. Minn din is-sena aktar rar, għax jien se nibda x-xogħol, it-tifel għall-iskola u lanqas naħseb ma rrid ġen ta' ħajja se jkolli. Nammira l dawk in-nies li għalihom donnu xejn mhu xejn. L-ansjetà ma taffettwax il kulħadd l-istess? Mela hemm diversi raġunijiet għalfejn bniedem ikun iktar prone li jbati minn ansjetà minn ieħor. Nistgħu nikklassifikawhom fatturi differenti. L-iktar waħda li fl-opinjoni tiegħi hija importanti huwa l-personalità u l-karattru ta' dak li jkun. Hawn min ikollu karattru li ċertu affarijiet jinkwetaw iktar minn ħaddieħor. Allura jkun iktar prone li jibati mill-ansjetà u jġib l-affarijiet daqsxejn iktar bi kbar. Issa mbagħad hemm ukoll fatturi tal-avvenimenti tal-ħajja li wieħed ikun jew għadda minnhom fil-passat jew ikun qiegħed jgħaddi minnhom fil-preżent dak il-ħin. Eżempju xi problema fuq il-post tax-xogħol li qed tagħmlu daqsxejn iktar anzjuż, jew xi esperjenza ta' relazzjoni li fallit fil-passat allura qed iġibu iktar anzjuż f'din ir-relazzjoni issa. Apparti minn hekk imbagħad hemm affarijiet fatturi ġenetiċi, ġifieri jekk l-ansjetà fil-verità hija wkoll ereditarja, ġifieri jekk ikun hemm relatives li ibatu mill-ansjetà, il-persuna hemm iktar ċans li tkun istess tbati mill-ansjetà. Ħaġa oħra li kien hawn ħafna studji fuqha hija ċertu kimiċi fil-moħħ, hemm kimika fil-moħħ jgħidula serotonin li jekk ikun hemm livelli baxxi, il-bniedem ikun iktar prone li ibati minn ansjetà u depressjoni. Meta wieħed ikun għaddej minn xi problema jew inkella jkollu xi jagħmel naqra mhux ħażin, u normali li jibda jħoss ċertu sintomi ta' ansjetà. Però hemm persuni oħrajn li jbatu minn kundizzjonijiet ta' ansjetà, bħal pereżempju l-ansjetà ġenerali. Din hija kundizzjoni li tolqot lil persuna għal ġimgħat sħaħ jew ġieli anke għal xhur. Tul dawn il-ġranet, il-persuna tibda tħoss għajjina ħafna, ma tikkonċentrax, muskoli li jkunu jinħassu ebsin, kif ukoll ikollha problemi ta' rqat li mbagħad jagħmluha aktar diffiċli għall persuna biex tkompli bil-ħajja ta' kuljum. Insibu kundizzjonijiet oħra bħall attakki ta' paniku, kif ukoll attakki ta' ansjetà li l-persuna tħoss meta tkun fil-kumpanija ta' xi ħadd. Imma dawn il-kundizzjonijiet jiġu kawża ta' xi trauma fil-passat? Iva jistgħu jkunu kawża ta' trauma li tkun seħħet fil-passat, u sfortunatament li jiġri ħafna drabi dak li jkun idum ma jirrealizza li din l-esperjenza jaf tkun affettwatu daqshekk. Allura jgħaddu numru ta' snin sakemm wieħed jiġi biex ifittex l-għajnuna. Li jista' jiġri eżempju mbagħad li wieħed ikun għadda minn esperjenza kera naf xi forma ta' abbuż fil-passat, anki abbuż verbali jew xi bullying fil-passat, li mbagħad jibda jagħmlu iktar anzjuż biex jaffaċċja folla ta' nies eżempju jew jagħti xi performance quddiem in-nies, ikun iktar konxju tiegħu innifsu. U mbagħad f'każ ta' panic attack li jiġri ħafna drabi, dak li jkun ikollu panic attack fil-passat u jibda jaħseb illi ħajerġa' jaqbdu. Allura ikun iktar speċi anzjuż li ħajerġa' jaqbdu l-panic attack u fil-verità aktar ma tibda taħseb li ħajaqbdek fil-verità jaqbdek imbagħad. Hemm diversi modi kif wieħed jista' jtaffi l-ansjetà kawżata mill-istress tal-ħajja ta' kuljum. Mod sempliċi, wieħed għandu jqassam il-ħin tal-ġurnata aħjar, jew inkella ma jivvintax affarijiet iktar milli jiflaħ. Imma jeżistu każijiet fejn wieħed ikollu bżonn jirrikorri għall-mediċina? Issa dan jiddependi mill-każ x'ikun. Hemm każijiet fejn terapija tkun biżżejjed u jkun hemm każijiet oħra fejn ikollna bżonn nirrikorru għal mediċini jew nużaw kombinazzjoni ta' tnejn li huma f'daqqa. Ħafna drabi aħna tobba nippruvaw li l-ewwel nibdew bit-terapija. Ġieli ninvolvu anke psychotherapists fejn ikunu jistgħu jfasslu pjan apposta individwat għal-persuna fej ikun jistgħu jgħinuh biex jirabbi ċertu coping skills biex ikun jista' aktar ikampa ma' din l-ansjetà tiegħu. Issa, jekk l-ansjetà tkun tant gravi li dak li jkun tkun qed anke taffettwa l-funzjoni tiegħu ġiel ma jkunx qed jiffunzjona sew f'ħajtu, f'dak il-każ ġieli jkollna bżonn nużaw il-mediċini. U dal-aħjar li jsir li dak li jkun ikellem it-tabib tiegħu u jigwidah minn hemmhekk. Però ġifieri skont il-każ dejjem. Riċerka Amerikana turi li n-nisa ibatu ħafna aktar bl-ansjetà mill-irġiel. U dwar dan, ir-riċerka tagħti żewġ raġunijiet: id-differenza li teżisti fl-ormoni u l-mod ta' kif il-mara tħares lejn l-istress huwa differenti minn kif jaġixxi raġel.
Importanti li mal-ewwel sinjali ta' ansjetà kronika wieħed ifittex parir ħalli bekk jiġu evitati konsegwenzi aktar gravi li żgur itelfu mis-sabiħ tal-ħajja ta' kuljum. Tikka aktar fuq saħħtek. Talqux widnejkom għall-appelli għall-loti tad-demm. Fid-dinja jkun hawn talba għall-loti tad-demm kull 2 sekondi. Wieħed minn kull 10 persuni li jiddaħħal l-isptar ikollu bżonn jingħata d-demm. Id-demm huwa 7% tal-pis tal-bniedem. Raġel jista' jagħti d-demm kull 3 xhur, filwaqt li mara tista' tagħmel dan kull 4. Fid-dinja l-aktar grupp tad-demm komuni huwa low positive. Il-grupp AB positive huwa grupp tad-demm li jista' jirċievi demm mingħand kull donatur. Filwaqt li l-grupp AB negative huwa l-aktar demm rari. Kull pinta demm tinqasam f'sustanzi differenti u tista' ssalva l-ħajja ta' 3 persuni. Mela jekk inti b'saħħtek, toqgħodx lura, għamel kuraġġ, murat id-demm u ħeġġeġ lil sħabek jagħmlu wkoll dan il-ġest. Tikka aktar fuq saħħtek għada.